Kif inti onorevoli? Mhux ħażin inti. Grazzi ħafna tal-li aċċettajt l-istadina għal din l-intervista. Grazzi li. Accident safe jgħet inti uġbi. Darba fis-sena naħbad, dis-sena għadha maħbaċ. Għadek maħbaċ? Inti papa, Ekku. Ta' tnejn. U aħna smajna li inti tħobb tilab ħafna l-video games. Qabel bet kont ħafna eżar kont nilab ħafna video games. Ovvijament mbagħad bix-xogħol u hekk ma kienx kolli ċans. Imma llum mindu issa għandi t-tifel jieħu pjaċir jilab ukoll allura kull jum bil-forsi li t-nilabu dik nofsija ħanejdu hekk flimkien. Għandkom ftehim ġifieri. Għandna kontratt li bil-forsi. Kont jistennieni kif nasar zattim ix-xogħol ġifieri. Istrina. Bil-joystick fideħ, ejja. Ħanilabu. U inti qed minn dawk li fil-miliet Father Christmas iġiblu xi toj li tkun. Rigalalija. Inti għadek żgħir ħafna. Wieħed mill-iżgħar li hemm. Nista' nisaqsik kemm għandek żmien? Ħanala 34 issa. 34. Għadek żgħir ħafna. U minn dejjem irid tissir Ministru. Le, ta' anzi, jiena pjuttost il-politika ma rridx nidħol fija. Bis-serjetà. Jiena ara, X'għidillek? ħanejlek, jiena missieri dejjem kien fil-politika u missieri dedika ħafna ħin ġifieri għal missier sindku ta' ħallu, dedika ħafna ħin għall-lokal. Ħafna ħin. U id-dar kważi qatt ma kont naraħ. U allura qed tisma' jekk irid ikun missier ma rridx nagħmel l-istess żball ħanejdu hekk li kważi l-itfal ma tarhomx jikbru. Però mbagħad li kien ġara kont ħadd il-Junior College u dak iż-żmien li tkun timmiri fil-Part Laburista ma kienx daqshekk popolari ma' żgħażagħ ħanejdu hekk. U rrid nisfida dik l-idea. Ħaġa ġib l-oħra, kont ħriġ tal-Kunsill Lokali u tlajt mill-ewwel ukoll dak iż-żmien. Kont għamilt il-perjodu tiegħi għall-Kunsill Lokali u waqaft, ma kontx rġajt kontesta. Kont ħriġ tal-Kunsill Lokali meta kien hemm missieri hekk. Ejja, dik konna bifat. Intu missierek ħriġtu flimkien, kontu għall-Kunsill. Konna jisna kontra xulxi ħanejdu hekk fil-Kunsill Lokali. U tlajtu tnejn. Tlajna l-ewwel u t-tieni konna, ġimissieta l-ewwel. Bis-serjet, ġifieri hu kien sindku. Ekku. U inti viċi sindku. Però mbagħad peress li kien missier sindku kont ċedejt il-viċi sindku ma nħodix jiena u kont konsillier, speċi. Imma tlajtu. Tlajna l-ewwel u U t-tieni. kif kontu tagħmlu il-house visits? Le, separati. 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 Kompetizzjoni ġifieri. U fil-laqgħa tal-Kunsill iktar tnejn konna niġġieldu. Ħassasik di, inti allura għandek dal-Ministeru ta' teknoloġija le tal-blockchain, tal-IT, taħseb li r-robots għat jieħdu over? Għara, ħanibdew minn Minuta, jista' jkun li r-robots jibdew jagħmlu robots oħra bħalhom u mbagħad jibdew jgħidu, "Okej, issa se irdu lil Marku lil Silvio u nitlu flokhom." Mela, għara, l-ewwel net, hemmhekk. Ikun hawn xi robot jibda jagħmel l-intervisti fil-karozza jgħidli, ħana ħsbula. Taħsibla. Għax jien ma rrid ħadd iħodili. L-ewwel net qed titkellmu hawnhekk fuq il-kwistjoni li tkun meta nitkellmu fuq l-AI, fuq l-intelligenza artifiċjali. Aħna nistgħu naqsmu l-intelligenza artifiċjali fi 3 stadji. Jiġifieri, dak l-istadju li tissemmi inti meta forsi nibdew naraw ir-robots jimxu magħna jew tal-films tal-IT biex niftehom tal-IT. Dik hija possibbli meta ssir fl-aħħar tat-tielet stadju. Fuq l-artificial intelligence bħala d-dinja għandna naħdmu madwar dal-aħħar 30 sena fuqha. Għadna naqqas biss qegħdin f'nofs l-ewwel stadju. Għadna lura ġifieri. Ġifieri biex naslu hemmhekk. Mela almenu Fada, x-xogħol tiegħek u le. X-xogħol tiegħek fadal. Ninkwitaw jiena nkun li nitlaqt. Però dan huwa punt interessanti, meta nitkellmu artificial intelligence mhux qed nitkellmu fuq robots li jimxu għandna. Jiġi l-artificial intelligence aħna diġà nutilizzaw kważi ta' kuljum minn ħafna nisqas biss jindunaw. Pereżempju, nħobb inġib eżempju li jinftehma kulħadd jekk inti tkun qed fuq l-internet u tkun qed tfittex xi ħaġa, eżempju qed tfittex ħaġa tal-ħwejjeġ. U mbagħad tmur eżempju Facebook u tibda tara riklami tal-ħwejjeġ tilajn ukoll. Dik għaliex il-kompjuter b'mod bl-intelligenza artifiċjali ikun diġà jifhem il-patterns ta' inti x'tixtieq u xi trid u minn daqs dawk biljuni oġġetti fid-dinja li jkun qed jirreklamaw jitfalek dak li tittara inti. Jażillek dak li tittara inti. U dik hija l-mod kif qed naħdmu, ġifieri dik li hija l-intelligenza artifiċjali kif tiżviluppa. Eżempju llum ħafna mill-fabbriki għandek ammont ta' robotics li jagħmlu ammont ta' xogħol manwali u repetittiv li ħafna minn da x-xogħol qabel kien isir mill-bniedem. Illum il-ġurnata m'hemmx bżonn li jagħmlu l-bniedem li inti kollok oġġett ta' rutina minn hemm titfgħu għalhem, ma bżonn bniedem jagħmilha dik. Però tajjeb li naraw għax ħafna mill-biżgħija li jisma' xi robots ħajħdu post. Hija ħanpoġġu mod ieħor. L-istess argument kien jintuża meta kien hemm l-introduzzjoni tal-computer. Kien jgħidu isma' sa x-xogħol tal-bniedem ħajjispiċċa u daw il-computer ħajħdu over. Bil-computer żdied ix-xogħol.
U anyway, dik li qed tippruvaw tagħmlu għax ninnotaw ħafna anke tal-blockchain. Jiġifieri għadha ġdida ħafna u din it-teknoloġija. Bħala teknoloġija fil-verità mhix daqshekk ġdida ilha xi 10 snin fil-verità magħna. Ma kienx utilizzata għal diversi skopijiet kif qiegħda tiġi iktar żviluppata llum il-ġurnata. Mod bażiku tagħha minn fejn ġejja, il-kunċett ta' open ledger kien ġej mill-żmien dawk li għedhom Medici Family li kienu ħolqu l-ewwel sistema bankarja. Qabel banek ma kienux jeżistu, kienu kollok familja sinjura, familja ta' ċertu potent, ta' ċertu saħħa, fejn in-nies kienu jafdawlhom il-flus u daw kienu jikbuhom fuq ktieb. Il-familja, sewa kien tiktiblet inti Mark li tajtni 100 euro u tinżommilek jiena, jekk ikollok bżonn terġa' tiġi naqtalek. Sewa. Kien jikbuhom fuq ktieb. Dik hija l-ledger. Issa, illum il-ġurnata l-blockchain hija dik. Fil-fatt jgħidu distributed ledger technology. Qed nerġgħu morru back to basics, però flok inti żomma għand familja waħda, żomma għand 1000 computer, 1000 magna madwar id-dinja li ma tafx min huma, li fl-istess ħin kollha tiżommu l-istess tip ta' kopja. Allura ma sax tbabas inti waħda minnhom, għax hekk ħadbabas waħda għandek 999 oħra li ħajndunaw. Wara teħel. Issa dik tista' tutilizza ħafna affarijiet, tista' tużaħħa transazzjonijiet bankarji. Tgħaddi l-flus. Tgħaddi l-flus, tista' tutilizzaħħa eżempju fejn tidħol records. Inti il-health data tiegħek. Tista' tutilizzaħħa eżempju fejn għandek ċertifikati li inti trid li tkun ċert li dawn mhumiex imbabsin. Jiġifieri ċertifikati tat-tabib, ċertifikati tal-iskola jew tal-isptar insomma, ċertifikati tal-iskola, dak kollha jistgħu jkunu fuq. Any registry huwa il-blockchain u the ideal use huwa eżempju reġistru jew kontratti. U di tista' mbagħad ikollha potenzjal enormi. Tista' tutilizzaħħa għal ħafna affarijiet. Il-karozza sari. Jien safe driver, ta' nara jekk wasal ċal ħabta tiegħek. Le. Jiġifieri le, ma jidhirx li wasal ma Le, mhux ħaġi, mhux ħaġi. Qiegħed alert vera ma. Ma tixtieqx li qed isuqek robot. Le. Dik oħra. Taħseb li l-karozzi li jisuq waħedhom jiġu dal-waqt. Ħanibdew minn l-ewwel nett ħafna aktar safe li jsuqek. Fil-verità ħafna aktar safe li jsuqek robot milli jsuqek bniedem. Għaliex robot żgur li mhux se jkun aljenat eżempju. Żgur mhux se jgħaddu jlu ħsibijiet minn moħħu jekk inti kellek ġurnata ħażina. Żgur mhux jara xi mara ħelwa. Qed nipprova nkun differenti. Tinġib eżempju differenti sewwa. Ejja ngħidu kellek ġurnata ħażina d-dar. Żgur li mhux se tmur robot mhux se jkun inkwetat għax kellu ġurnata ħażina fuq ix-xogħol jew fuq id-dar. U allura x-xogħol tiegħu ħajba jkun li jsuq. Fil-fatt għalhekk qed timmorru kollha l-konċett ta' self-driving cars. Sewwa. Li inti kollok karozza li s-suq weħeda, dik hija teknoloġija ta' IoTs li Internet of Things, jiġifieri. Jiena s-settur tiegħi apparti l-ekonomija diġitali għandi s-settur tas-servizzi finanzjarji wkoll responsabbli minnhom. Għandi l-finanzi minn dak l-aspett tas-settur tas-servizzi finanzjarji, l-ekonomija diġitali u innovazzjoni. Allura dok kollha flimkien irridu naraw kif ħanollu mmorru għal-livell li jmiss u nippreparaw l-ekonomija għall-futur. U dak propju li konna qegħdin nagħmlu, ġifieri meta rajna industriji ġodda bħal blockchain li huwa settur wieħed biss. Issa naraw setturi bħal fintech li huwa relatat, għandek RegTech, għandek Internet of Things, għandek il-video game industry, għandek l-esports, artificial intelligence, space mining, space policy. Però meta tmur barra u kważi jkunu semgħu b'di blockchain island u ma semgħux b'Malta. Meta ntlu f'da settur u ġieli jgħidu nesma' we heard about the blockchain island but not about Malta. Iġveri, dik hija xi ħaġa li ngħid nesma' dak ix-xogħol qed nagħmlu verament qed jasal. Għandek xi praspura ħelwa li għamilt bħala Ministru bħala Segretarju Parlamentari u nkella bħala papà jien naf. Li ġrat li reċenti jiena filgħodu ma s-sattifel l-iskola, ġifieri kif kemm se jkun nipprova nżomm daqsxejn titħim miegħu wkoll. Però filgħodu inqum mill-ewwel ikkargat nirrispondi l-emails ukoll, ġifieri il-ħin tal-karozza nipprova nutilizzah kemm jista' jkun. U darba konti qed tard ħafna u allura għam it-tifel ma kienet ġewwa qed mara tax-xogħol u qed titifhem xi ħammorru speċi xi tard u tlaqna. U dana qiegħed fuq wara l-karozza u sejjer da u jien nirrispondi. Ġifieri tlaqtu fil-karozza sejrin l-iskola. Tlaqna mhux l-iskola. Tifel fuq is-sit ta' wara. Ekku sejjer jgħidi da ma dak kien kollu għaddi u allura u jiena aljenat nirrispondi l-emails. U mbagħad kemm beda sejjer għajdi xi street. But għalli, dada, why are you taking me to school in my PJs? U literalment ħattu bil-pijama. Ħares lura u s-sibu bil-pijama. Ħares lura, unsi,
Il-Marelli jitlu. Ħriġtu mid-dar, ħallejtu Konna bil-pijama. nofstri, ġiri, ma. Ħaltu fil-karozza, tlaqtu wasaltu nofstri. U għandu naħx li jiet bil-pijama, ġiri, U kont- kontarina. U insomma, spiċċajt kan nerġa, anzi, ma wassaltu, ġiri, ma nizziltux l-iskola qoddim sħabu għana jidwek bil-pijama. Ok, qed jipprova jgħidlek li għadu li bas U il-pijama. għetlu, għalli, I've been trying to tell you all the way around, ġiri. Ħażażik di, kif iltqajt mal-mara? Il-mara iltqajna b'kombinazzjoni. Jiena kont kella ħbibtej kont inkun ta' spiss miegħu u dakel kienet ħajja xi barbecue d-dar tiegħu u kien hemm oħtu wkoll kienet ħadd toħroġ oħtu għandi kun insomma. U jiena minħallu għaw l-mara minħar ormi. U qalet l-ħuwa di ħabibta għatlu sma għatlu għajt il-sihbek fil-kassi pikjaħ għax għandi ħabibati għajt tiġi għankom għas-sux. Għarajt mux xorta jena u ċembil ftemna. Ma tafx minni, ma konx taf minni. Da nafx minni, għatli wahda xarres far insomma għek. Għarajt, tassa morni pikjaħ u għassala jena. U spiċċajna bdejna t-kelmu għek insomma. Għarajt jena, l-għenetem. Inserta jena u sejr da kien jgħot il-bidnija ħabibti. Kien miltqajna xie purċissjoni minn fejrit naddi tal-bidnija u għallura kelli nieqa fil-karozza noqgħod nistenna li l-purċissjoni kollha tgħaddi xi nofsija nitkellem ma' Dejandra llum il-mara. Imma kont diġà f'moħħok qed tgħid ħelwa di. Le, mhux hekk. Jiġifieri l-purċissjoni kienet grazzja minn Alla. Mela. Yes, Kella tkun kollox hekk u waqafna ġifieri qgħadna nitkellmu żommna ġifieri insomma. U bas spiċċajna d-dar ta' sieħbi wkoll u xi nafu xejn. U minn hemm tlaqt. U minn hemm imbagħad bdejna. Inti ħabib sew ta' Bjorn. Ekku, inna. U ilek ħafna ġifieri, aħna ħabib ta' Bjorn minn wara li inqalalu li wara li nduna bil-kondizzjoni, minti kont ħabib tiegħu minn qabel. Bjorn ix-xuttat tiegħi, eżempju. Bjorn kien ix-xuttat tiegħek. Kien ix-xuttat tiegħi. Dak kien ħafna qabel manduna bil-kondizzjoni. Żgur, ħafna. Fil-fatt Bjorn dak iż-żmien kien għamel żmien u mbagħad qabad il-professjoni tiegħu jiena żewwiġtu hekk inti mingħajr ma trid ovvjament inqata' ftit. U kien snin wara terġa' dak li mbagħad kien ċempilli għalli isma' għalli naħseb hekk u hekk. Jiena knowing him li nkollu ċajta hekk. Battu. Kien ċempillek u għallek? Ejja, ma għetlu, da mux affarijiet ta' ċajt, jena Bjorn, għalli li għalli mux għet ċajta, għallek, għat ma kont smajt bil-marda u nammetti. Umbat minn emmek U għallek illi imut? Mux hekk. Ma min jaf xaddi minn. Konna ġimor testijiet umbat u għommu u għek. Kontu toħorġu fl-imkien minn maħġa. Qabel, ara, jiena qabel kont naħseb konna nkun iktar fl-imkien jiena u mill-li kont nkun kważi d-dar, ġaxek mux jorqotu għandi, jien norqota, ġiri konna kważi dejjem għanċuxin ħanejdu għek. U jerġentom jinteressawkom l-istess affarijiet bawet wieħor? Ekku, naħseb bħala politika kien wieħed mill-ewwel canvasser sa biex ngħidu hekk għax konna ħbib ħafna li kelli fl-imkien, ġi dak iż-żmien kien qabad il-design ukoll u kien joqgħod jiddiżinja li l-leaflets tiegħi. Estrina l-posters u hekk? Ej, naħseb l-ewwel poster, l-ewwel leaflet naħseb li kont ħriġtu kien iddiżinja fil-verità. Estrina. Imma ovvjament iż-żmien jinbidel imbagħad u ovvjament kien qabad koll. Skużani, konna ħanaqdu. Right, kont qed ngħid waħseb waslet. Imma ma kont nagħmel xejn ħażin ta' qabad idoq l-inħorn. U kien ħajtħol. U noħroġ għalih ngħidlu għand il-Ministru miegħi fil-karozza affarijiet. Ara ħirġa karozza oħra. U polizija. U ma inti m'għandix tort issa. Hemm karozza qudiemek. Ejja, ħanaqsam il-qarretok. Hemm xi ċans li nitilgħu fl-ispazju bħala Malta, mhux l-Amerikani u r-Russi biss iridu jitilgħu. Mela ara, jien ma qed tagħmlu xi ħaġa fl-ispazju. Fil-fatt riċentament nidejt politika ta' l-ispazju oħra. L-ispazju l-istess hemm potenzjal enormi ħafna mill-aspett ekonomiku. Biex nitilgħu fuq l-qamar? Le, li m'għandax taqsam xejn. Issa erħilu dakinhar vera l-Launchina Rocket, ma dik kienet xi ħaġa iktar edukattiva, esperiment edukattiv li jsir mal-Ewropa kollha għall-istudenti. Ġifieri ma nistax inkun astronawta issa. Tista' tkun astronaut, però mhux minn Malta. Tagħmel li trid. Però bħala pajjiż l-Space Police tagħna mhijiex fejn tidħol space transport. Ġa aħna bħala bażi m'għandniex bażi minn fejn tellgħu rockets.
għali hemm fetħa sabiħa. Le, nassu għek l-għux bizzejt, ta' għali issa namlu park hemmhekk. Tmissu l-nix għal tali park hemmhekk, Le, bħala space policy, speċjalment fejn space mining, għandna potenzjal enormi. Fejn għandna nikkommerċjalizzaw id-drittijiet tal-ispazju, ġekka bħala pajjiż aħna għandna ċertu drittijiet fejn intellaw satelliti u nkunu nistgħu nikkommerċjalizzaw l-erja spazjali tagħna. U dik aħna bħala pajjiż tgħinna ħafna. Illum il-ġurnata nġibu ħafna data mill-ispazju minn biss nafu. Eżempju, l-GPS jaħdem grazzi għal satelliti li hemm fl-ispazju. Jiġri mingħajr satelliti, il-GPS aħna ma nkunx nistgħu nużawh. Issa GPS sar kemm jaħdmu affarijiet, kemm jaħdmu applications. Illum il-ġurnata, ġifieri inti tkun qed tuża application, jgħidlek għandek ħanut. Grinder. U tuża. Mhux kollha xu, naħal in-nies ikunu jafu. Ekku. Illi dawn kollha grazzi għal dal-Minister. Mela, ġa kemm jaffettwa nies minn ma Taraw, imnalla. Imma kif qed tgħid inti ġi jaffettwaw. Issa mbagħad mill-lat kummerċjali wkoll aħna qed naħseb li nkunu intelligenti biżżejjed biex nistgħu nesploraw iktar il-fett. Eżempju fejn jidħol inti l-space mining. Li inti tibgħat makkinarju ħanejdlek fl-ispazju li jiġbor minerali mill-asteroids. U dil-biċċa xogħol tal-e-sports x'inhi? E-sports kollu settur ekonomiku ġdid. Inti ma naħatiħu kollox ħalli lira mamma mija. Bħalissa Malta fejn jidħol nibdew minn game development. Game development huma dawk il-kumpaniji li jagħmlu l-lob, jiddiżinjaw l-lob, joħolqu jimmanifatturaw l-lob. Sewa daw li tilab fuq computer, PlayStation, Xbox, etc. Riċentament Malta aħna għandna xi 15 kumpanija diġà li jimmanifatturaw daw l-lob. U madwar 200 impjegat jaħdmu hemm. Għandna kumpanija b'mod partikolari hija AAA rated, ġi tagħmel fost l-ikbar lob fid-dinja. U l-logħba ddum madwar 4 snin biex tibniha. AAA ġri l-logħba. Logħba tajba minn dawn li tkun. Infatti hija top 5 fid-dinja. Tipo Fortnite. Eżatt, l-istess livell ta' Fortnite. Jiġifieri waħda mill-aktar 5 games popolari u kbar fid-dinja. Biex niftehmu meta tilab il-PlayStation. Eżatt, meta tilab il-PlayStation daw bħal EA Sports u hekk. Sewa. Dawk huma AAA il-kbar kumpaniji AAA. Malta għandna kumpanija AAA. Issa għadna kif nidejna wkoll riċentament strateġija fuq il-game development u e-sports. E-sports huwa sports, bħal kwalunkwe sports ieħor, ikollok nies li qed jilagħbu fuq logħba kontra nies oħra u hemmhekk inti semmi eżempju Fortnite jew għandek diversi logħb oħrajn. Ġifieri tista' tkun Fortnite. Tista' tkun kwalunkwe tkun professional, ġifieri tilab. Tkun professional. Jiġifieri, ħanarok kif qed nifhem, inti jista' tkun żagħżugħ illi tiddeċidi li l-professjoni tiegħek tkun ix-xogħol tiegħek ta' ħajtek full time ikun tilab. Ekku. U tkun atleta ġifieri. U llum meqjus bħala qisu Olympics u dan ukoll. Ekku. Forsi video game. Fuq il-patata ġifieri. Bħal meta inti għandek, għax forsi video games kultant ngħidu ma da xogħol, imma huwa professional football player mhux l-istess. Mhux hekk. Professional tennis player, professional chess player, mhux bil-qiegħda tilab jilab jgħid. Silvio Xkembri, grazzi ħafna. Nawguralek mill-qalb. Grazzi lilek irnexxielna ma naħbtux ħanejdu. Ekku, konfermajt li jien aħjar minn robot. Jekk xi darba tkun taf b'xi robot li ġej joħod li xogħli, ċempilli għana kif nirranġaw. Grazzi ħafna auguri. Grazzi lilek.